Xahar il-bogħod mill-akbar manifestazzjoni ta' solidarjetà f'pajjiżna qed ikomplu jirrankaw l-attivitajiet bil-għan li jinġabru kemm jista' jkun fondi għall-Istrina. Fost bosta qdiet li jgħinu f'dawn l-attivitajiet anki l-artisti Maltin u barranin jagħtu semhom. Is-Sibt 70 biċċa tal-arti se jiġu rkantati b'risq il-Malta Community Chest Fund. Fl-Irkant se jinbiegħu pitturi bi prezzijiet li jvarjaw minn 200 sa 1500 euro. Dr. Tal-Arti mill-Kumitat Organizzattiv fisser ix-xogħlijiet li se jiġu rkantati bħala dawk ta' prestiġju kbir. Din hija bażikament hija attività fejn l-artisti kemm Maltin u kemm barranin li jkunu Malta jagħtu donation biċċa xogħol, biċċa arti minn tagħhom illi tkun ta' preġġu, ġifieri xi ħaġa meta qed tgħid krem della krem, jagħtuha b'xejn, tiġi organizzata din l-auction u jinbijaw daw il-pitturi. Il-pitturi jitaraw il-Malta Community Chest Fund Foundation. L-arti nataw kollha bħala donazzjoni mingħand l-artisti li fil-maġġoranza tagħhom huma Maltin. Fost ix-xogħlijiet hemm bosta pitturi u skulturi ta' ċeramika. Il-pitturi jinkludu tpinġijiet astratti u xeni tradizzjonali Maltin. Din hija exhibition fejn kontra fejn l-exhibitions l-oħrajn ikunu fejn kulħadd tara tal-istess artist. Hawnhekk għandek exhibition biċċa arti waħda minn tal-artisti kollha. Jiġifieri kulħadd ikun irid l-aħjar biċċa tiegħu illi tkun esposta hemmhekk għall-pubbliku in ġenerali. L-Irkant se jitella s-Sibt fis-6:30 filgħaxija fis-Sala ta' Tron fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. L-oġġetti li se jiġu rkantati diġà jinsabu għal-wiri fil-palazz għal dawk li jixtiequ jarawhom minn qabel, wirja li seddu miftuħa sa' 6 ta' filgħaxija tal-ġimgħa. Is-surat ta' art esprima ruħu fiduċjuż li l-konkurrenza għal dan l-avveniment mistennija tkun waħda pożittiva pa' snin li moddija.